Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo esprima qbil mal-fema tal-MUT li għandha ssir analiżi bis-serjetà tal-qagħda fost l-għalliema u l-interess li qed jonqos għal din il-karriera. Il-Ministru kien mitlub jirreaġixxi għal kummenti tal-President tal-Union tal-Għalliema li qal li għandu jkun hemm task force li tanalizza n-nuqqas tal-għalliema b'mod partikolari f'ċerti setturi. Ma jien inkun lest li naraw kif inhi s-sitwazzjoni tal-għalliema, jien niltaqa' ma' ħafna għalliema, affarijiet li jgħidu l-MUT li jgħiduhom li wkoll, imma aktar milli noqogħdu fuq dak sempliċement fuq dak li nisimgħu, naħseb wasal iż-żmien li flimkien nagħmlu sewwa stħarriġ sewwa tas-sitwazzjoni u mhux biex inkunu għamilna studju jew biex inkunu għamilna rapport, biex imbagħad nieħdu l-passi meħtieġa biex kemm jista' jkun ngħinu lill-għalliema fil-missjoni diffiċli tagħhom u fil-missjoni fl-istess ħin sabiħa tagħhom biex jedukaw l-itfal. Bartolo qal li min jidħol għall-kariga ta' għalliem jaffaċċja sfidi kbar. L-ikbar ilment min-naħa tal-għalliema jkun dwar in-nuqqas ta' dixxilpina li jaraw ta' kuljum fit-tfal tal-iskola. Nuqqas li kapaċi joħloq konflitt bejn il-ġenitur u l-għalliem. Il-Ministru Bartolo jisħaq li ma jagħmel ebda ġid lill-istudent. Importanti wkoll l-appoġġ li jsibu minn għandna, jiġifieri l-għalliema jgħidu li isma' titrattawniex ta' numri. Aħna persuni, aħna għandna x-xogħol tagħna, għandna l-ħajja tagħna, għejnuna kemm tifilħu. U jiena meta niltaqa' mal-għalliema u meta nżur ħafna skejjel nagħmel minn kollox biex nibqa' f'kuntatt mal-għalliema, nara li qed isir ħafna xogħol tajjeb mill-għalliema. Dak tal-edukazzjoni primarja huwa l-iktar qasam li qed jara nuqqas ta' ħeġġa minn għalliema ġodda. Għalkemm dan jiddependi minn kemm wieħed toġbu din il-professjoni, il-Ministru Bartolo saħaq li l-Ministeru għandu responsabilità li jfakkar dan il-fatt lill-għalliema tal-ġejjieni. Imma nemmen li l-iktar li rridu nagħmlu hu li nuru bis-serjetà li l-issir għalliem jew għalliema llum hija waħda mill-isbaħ vokazzjonijiet u professjonijiet sbieħ li bija tista' tagħmel ħafna ġid.